Konferenza tal-aħbarijiet il-GRTU i prezentat il taħħa għall-elezzjoni ġenerali. Fost il-garanziji li l-GRTU għed titlop li l-partiti politiċi jgħem dik li ma jkunx jgħem zida fl u sul-VAT. U jekk jkun jgħem bżon dawn għandhom jitħlub la approvazzjoni ta' tlet-kwarti tal-kamra. Il-GRTU kol kontra li jkun jgħem fil-minimum wage li tkun barra mis sistema tal-kola maqbula fl-MCSD. Tisħa u koll fuq reforma fis sistema penali relatata mat taxi fejn imprendituri ma jibqawxin batu l-ħabs fuq raġunijiet ta' taxxa. Il-manifesta l-GRTU jitkellem u dwar l-importanza li n-negozji kollu maċċessak għal-finanzi kif u koll għal-kontrati pubblici. kritika u koll il-burokrazija ċessiva u t-esprimit ħassib dwar il-liġi tal-kera, fejn jitkellem dwar lit biex negozjanti li kunu investew f-posti kunu mħarsa u mux jitnaħaw ju kunu s-furzati mistoqsi warjek il grtu jista' tappoġġa xi kandidati jew partiti fl-elezzjoni li ġejja, id-direttur ġenerali Vins Farrugia għalli li dak ġara darba f'każ eċċezzjonali u fi kliemu il tal talmet minn dak il-każ.